Il-mewt ta' tifla Niġerjana ta' 7 snin hija aħbar traġika li nislet sens ta' diqa u tħassib. Iddikjara dan il-Partit Nazzjonalista li fistqarrija maħruġa mill-kelliem għal-familja u s-solidarjetà soċjali Clyde Puli jiddikjara li l-mewt ta' din il-persuna innoċenti u vulnerabli li kienet taħt il-ħarsin tal-gvern qed qajjem ħafna mistoqsijiet li jeħtieġ li jiġu mwieġba. Il-Partit Nazzjonalista jitlob li sseħħ ġustizzja. Fost domandi fundamentali li għandhom jiġu mwieġba, il-Partit Nazzjonalista jistaqsi għaliex il-Gvern dam 24 sija siket dwar dan il-każ u qatlura milli jinforma lin-nies kif inhuwa xieraq. Għaliex il-Gvern ipprova jagħtix jifhem li t-tifla kienet taħt ir-responsabilità tas-Sorijiet Dominikani ta' Ħażabbar, meta fil-verità din kienet taħt il-kura tal-Aġenzija tal-Gvern stess, l-appoġġ, u jekk hux veru li t-tifla ma rċifietx il-kura neċessarja fil-ħin meta din kienet bagħti minn kundizzjonijiet gravi u kroniċi. Mistoqsijiet oħra huma dwar jekk hux veru li t-tifla ma natax l-għajnuna hekk kif kienu taw il-parir il-care workers tagħha għal diversi xhur li mija l-verità jekk hux li t-tifla mietet id-dar fejn kienet residenti jew li mietet fuq l-ambulanza u min se jerfa' responsabilità għal dak illi seħħ. Din l-aħbar ta' swiet il-qalb tkompli turi kemm il-qasam tal-kura u l-assistenza huwa importanti għas-soċjetà tagħna u l-Partit Nazzjonalista jieħu din l-opportunità biex iħeġġeġ lill-Gvern biex ifittex isib qbil mal-professjonisti tal-kura b'mod partikolari fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali.